Fil-Kirkara, il-Prim Ministru Laurence Gonzi evita għal darb'oħra milli jitkellem dwar l-aħħar żviluppi politiċi li reġgħu ħarġu fil-beraħ l-instabilità tal-Gvern immexxi minnu. Minflok Laurence Gonzi għażel li jiftaħar b'dawk li sejjaħ bħala records tal-Gvern tiegħu. Imma aħna kellna 4 snin fejn kellna rekord fit-turiżmu, rekord fin-nuqqas fil-qatt, rekord fil-ħolqien tal-impjiegi f'pajjiżna, rekord dak kollu li għandu x'jaqsam max-xogħol fil-pajjiż. Laurence Gonzi semma anke episodji li qal li jagħtuh il-kuraġġ. U dit-tifla kellha pitazz u nara dal-pitazz talaquli. U jiena għattilha hemmhekk x'għandek. Għamilt li hekk għaset lejha qalt li hemmhekk għandi l-password. Imma timmaġinaw. U hemmhekk għamilt kuraġġ. Il-laqgħa li ħasem fiha l-Prim Ministru f'Birkirkara tmexxiet minn Gejtu Vella li rċieva kliem ta' tifħir mingħand Laurence Gonzi. Tafuh il-Gejtu m'għandux bżonn introduzzjoni, Gejtu Vella. Ikollna xi ħadd li huwa vuċi awtorevoli, ġenwina, ta' ġenwinament x'inhu fl-interess tal-ħaddiema. Tajjeb għaliex Gejtu Vella jirrappreżenta da kollu. Matul id-diskors Laurence Gonzi attakka lill-Partit Laburista u semma l-Korea ta' fuq. F'kummenti lil One News kellem għall-Partit Laburista qal li Laurence Gonzi huwa maqtuħ mir-realtà tan-nies li fil-ċejjen tagħhom jitkellmu dwar kontijiet, edukazzjoni u saħħa. Il-kellim qal li rapport li qed jibbażaruhu fuq Laurence Gonzi għandu kredibilità daqs rapport tal-Aġenzija tal-Aħbarijiet Iranjana li kwotat li d-deputat nazzjonalista Francis Zammid Dimek jitkellem b'simpatija dwar l-esperimenti nukleari tal-Iran. Il-kellim staqsa wkoll kif Laurence Gonzi ma qal xejn dwar laqgħa li kellu huwa stess mal-ambaxxatur Iranjan. Wara li spiċċat id-diskussjoni One News jieħu l-kummenti ta' Laurence Gonzi dwar is-sitwazzjoni politika. Iżda t-tielet darba din il-ġimgħa, il-Prim Ministru għażel li jinjora l-mistoqsijiet. Prim Ministru, Ġezmont Muljet qal li l-Gvern ma jistax jgħaddi bil-vot tal-Istat.